Nilqek u nilqek għal programm ieħor għaqde fil-barra fil-fond il-paċi miegħek. Insejħu Trinità Qaddisa fostna fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Eżis semmija, programm ieħor illum ferm ta' importanza għal ħajjitna. Se niltaqgħu mal-imgħallem tagħna Ġesu f'xena verament sabiħa u kommoventi. Ġesu jitlob, miġbur fis-skiet f'kuntatt ma' missieru. Miegħu kellu lid-dixxipli tiegħu, dawn kienu jafu jitolbu, kienu talmu jitolbu fis-sinagoga, kuljum kienu jibdew il-ġurnata billi jgħidu isma' u Iżrael il-mulej u wieħed, ħobb lil mulej Alla tiegħek b'qalbek kollha, b'moħħok kollu u bis-saħħa tiegħek kollha. Imma fil-kumpanija ta' Ġesu jitlob id-dixxipli ħassewhom deffiċjenti mingħajr ma jafu għaliex ħassew li t-talb tagħhom ma kienx talb tas-sew. Għaliex? Għax aktar ma tkun qrib Ġesu, aktar tinduna kemm qalbek imbeda mill-verità minn Alla. Allura semmija aħna llum għandna stedina minn dan l-istess Ġesu biex flimkien mad-dixxipli nitolbuh u ngħidulu Mgħallem, għallimna nitolbu, għallimna nitkellmu miegħek, għallimna nitolbu l-affarijiet li jiswew tas-sew. Nibdew ekku semmija l-lezzju divina tagħna billi nirriflettu fuq silta mill-Vanġelu ta' San Luqa kapitlu 11, versi 1 sa 13. Nisimgħu b'attenzjoni. Darba Ġesu kien qiegħed x'imkien jitlob. Kif spiċċa mit-talb wieħed mid-dixxipli tiegħu qallu, Mulej, għallimna nitolbu bħalma Ġwanni wkoll għallem lid-dixxipli tiegħu. U qalilhom, meta titolbu wara għejdu, Missier, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, għatina kuljum ħobżna ta' kuljum u għafrinna dnubietna għax aħna wkoll naħfru lil kull minnu ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib. Qalilhom ukoll, wieħed minnkom ikollu ħabib li jiġih f'nofs tal-lejl u jgħidlu ħabib, islifni 3 ħobżiet għax ġie għandi wieħed ħabib mill-vjaġġ u m'għandix nagħtih u liħor jieġbu minn ġewwa u jgħidlu iddejjaqniex, issa l-bib magħluq u li qegħdin miegħi fis-sodda ma nistax ilqum nagħtik. Ngħidilkom jien li jekk anqas bħala ħabib ma jqum jagħtih, iżda minħabba fil-wieġġ sfiq tiegħu jqum u jagħtih kull ma jkollu bżonn. U jien ngħidilkom, itolbu u jingħatalkom, fittxu issibu, ħabtu u jiftħulkom, għax min jitlob jaqla, min ifittex isib u min iħabbat jiftħulu. Minu dak il-missier għejd fostkom li jekk ibnu jitolbu ħuta minflok ħuta jagħtih serb, inkella jekk jitolbu bajda jagħtih skorpjun. Mela jekk intom nies ħżiena bħalkom tafu tagħtu lil uliedkom ħwejjeġ tajba, kemm aktar il-missier mismewwiet jagħti Spiritu Qaddis lil dawk li jitolbulu. Alla hu missier ħanin semmija. Ġesu jitlob lil missieru kif rajna u jixtieq li t-talba tiegħu tiegħi tkun indirizzata lil missier, il-missier li jagħti, il-missier li jaħfer. Min hu dal-missier? X'relazzjoni jien għandi miegħu u hu miegħi? L-ebda ktieb tal-katekizmu ta' ma jagħtina tweġiba tajba jekk mhux dik li qed jagħtina Kristu li ben Alla, il-profeta tal-missier. Kristu jkellimna fuq il-missier u jurina min hu. Ġesu jirrivelalna l-kobor tal-imħabba tal-missier. X'nitolbu lill-missier aħna? Alla hu missier li jilqa' talbna u jagħtina li nitolbuh. Għalhekk ngħidulu għatina kuljum ħobżna ta' kuljum. Ġesu jgħidilna t-tixbija tal-ħabib li jmur f'nofs tal-lejl għand ħabib tiegħu kif rajna u tolbu l-ħobż. Ħabib istifni 3 ħobżiet għax ġie għandi wieħed ħabib tiegħi mill-vjaġġ u m'għandix nagħtih. Ħin ħażin tas-sew, din hi wkoll talba ta' domanda. Iżda fl-aħħar il-ħabib iqom u jagħtih kull ma jkollu bżonn. Imbagħad Ġesu jikkonkludi kemm aktar il-missier mismewwiet jagħti Spiritu Qaddis lil dawk li jitolbulu għax il-qalb ta' Alla semmija hija rrieda li jagħti u jrid saħansitra li aħna nitolbuh sempliċement il-ħobs li jmantnina
u jaqtalna l-ġuħ, imma l-iktar importanti il-ħobs u l-maħaj li jmantnu u jsaħħu ir-ruħ tagħna għaċċana għalih. Kemm għandna bżonn eżis semmija nitalmu kif nitolbu. Il-ħajja u t-talb huma bħal tewmien siamiżi ma nistgħux nifirduhom. Min ma jitlobx huwa bħal dak il-bniedem li jikkuntenta ruħu b'dak li jara madwaru biss, mingħajr ma jiskopri l-immensità u l-eternità tad-destin uman. Min ma jitlobx ikun qiegħed iħalli barra l-Alla minn ħajtu. Wieħed mill-iżbalji li nistgħu nagħmlu jien u int huwa dan li aktar ħsiebna kif intawlu żmien ta' ħajjitna milli nagħtu kwalità tajba li żmien. Nirriflettu ftit sew fuqha din ta'. Il-ħin tat-talb mhux ħin moħli kif ħafna jaħsbu, imma ħin mirbuħ. Ġesu huwa xempju tat-talb narawh jinġabar spiss fi-skiet biex jitlob. In-nuqqas ta' fidi ta' minna nsara li m'għandhomx stima vera lejn it-talb. Naħseb tafu biex nismaw id-debb immorru l-Monte di Pietà. Biex nismaw it-talb irridu mmorru għall-Vanġelu. F'dinja fejn il-produzzjoni għandha post hekk importanti, mhix ħaġa kbira li t-talb jitqis bħala żmien mitluf. Ma nimxux mal-kurrent eżis semmija. Fil-ħajja kollox huwa importanti u għandu ċerta ħtieġa, imma l-aktar importanti mhux kemm għandek, imma x'int. It-talb hawn nies min iħares lejha bħala ħarba mir-realtà u lin-nies ta' talb, dawk li taw ħajjithom għat-talb, hawn min iħares lejhom bħala nies parassiti, bla fidi ma nifhmuhomx dawn in-nies, imma fil-verità dawn in-nies ipoġġu d-dinja tagħna quddiem il-ħniena ta' Alla. Min minna m'għandux bżonna il-ħniena ta' Alla eżis semmija min. It-talb mhuwiex lanqas passatemp tal-anzjani. Mahatma Gandhi qal li meta nifhmu sewwa u napplikaw kif jixraq it-talb dan isir għodda l-aktar qawwija ta' azzjoni. Sa fejn naf jien Gandhi kellu x'jagħmel mhux ħażin mhux hekk. Imma kien xorta bniedem ta' talb. Bniedem li jitlob tassew jinduna bil-ħtiġijiet ta' għajru u jmitt idejh u jgħinu. Anki Mosè l-ewwel kien jitlob fuq l-olja, imma mbagħad kien jinżel qalb in-nies. L-ewwel kien jiftaħ idejh biex jitlob, imma wara kien inewwel idejh biex jgħin. Huwa dejjem żbaljat. Jekk biex naqdu lil bniedem ninsew l-Alla. Eżis semmija fejn imut it-talb tmut ukoll ir-reliġjon. It-talb tafu x'inhu? Huwa l-kordun li jorbotna ma' dak li tagħna l-ħajja kemm bħala bnedmin kif ukoll bħala nies mifdija. Alla għandu jibqa' ċ-ċentru tal-ħajja u mhux il-bniedem. Isma' ftit daw li ġejjin. Issib minnu dilettant tal-ħwejjeġ u tad-dera tiegħu u jgħidlek orini x'tilbes u ngħidlek min int. Ieħor li jibża ħafna l-saħħtu u joqgħod attent xi jkun jgħidlek ejdli x'tiekol u ngħidlek min int. Bniedem li jfittex lil Alla u l-verità jgħidlek ħanara kif titlob u ngħidlek min int. Jekk titlob minn Alla ħwejjeġ materjali biss, allura inti bniedem materjali li għalik l-importanti ibiss din il-ħajja. Importanti hu li taddija tajjeb hawn. Il-viżjoni tiegħek tasal sa dak li tmiss u tara. Jekk għal kontrarju titlob ħwejjeġ spiritwali, inti bniedem verament spiritwali u maqut ma' Alla. Ma hemm l-ebda post fejn ma tistax tiltaq ma' Alla. Kullum kien huwa tiegħu, kullum kien mhux għamlu tiegħu, imma huwa tiegħu. Imma mbagħad it-tempju li dan jista' jkun għarix fl-art tal-missjoni u jista' jkun il-Katedral ta' Notre Dame f'Pariġi. Ikun fejn ikun dan it-tempju huwa xorta il-post privileġġjat tat-talb. Il-Mulej ma kienx qiegħed jitkellem dwar lokal speċjali meta qal dari, dar it-talb tissejjaħ, imma kien qiegħed jitkellem dwar it-tempju.
L-aktar ħaġa sabiħa li nistgħu ngħidu l-Alla hija dik li nsejħulu missier, kemm sabiħa xena ta' mara dbanda l-foġor għall-bina waqt li talmu jgħid missierna. Ekku jien nistaqsi, issa li kbirna, għadna nerfaw għajnejna l-fuq u l-Alla insejħulu missier kif ġejna malma meta konna żgħar. Missier, kelma li twildet darba mal-ħalib ta' omna, hija kelma li ma taqax fil-vojt imma fil-qalb tal-eternità. Ma nibżawx nerfaw għajnejna l-fuq u ntennu bl-akbar ħeġġa, missier, missieri. Lil min tħobbux veru, tħoss il-bżonn li tikkomunika miegħu, mhux kemm tgħidlu bonġu jew saħħa lil dak li jkun. Fil-fatt, il-psikoloġi tagħna jgħidulna li fejn tieqa fil-komunikazzjoni tieqa feżis semmija l-imħabba. Kemm drabi smajta ħirġa l-karba minn fom ta' ħafna ta' kollox jaħbi minni jew jitħaddet miegħi fuq ħmerijiet u mbagħad fuq l-affarijiet tal-bżonn tiegħi ma jiftaħx ħalqu. Titlob tafu xi tfisser. Tfisser li tintela għal kollox fidejn Alla bħala missier, konvinti li jiena u inti ulidu. Jaf jitħaddet tajjeb fuq it-talb, mhux min jaf jitkellem dwaru, anki jekk il-sinu jkun wieħed tad-debb. Jaf jitħaddet tajjeb fuq it-talb mhux dak il-lecturer ta' fl-università li jgħallem is-suġġett magħruf bħala l-axxetika. Jaf jitħaddet dwar it-talb tafu min? Min għandu rkubteħ bil-kallu, anki jekk il-senu jilaqlaq. Wieħed mallem fis-sena tat-talb, Santu Wistin, darba tafu x'istqar, stqar hekk ara qal. Jaf jgħix tajjeb, min jaf jitlob tajjeb. Aħna l-kol nafu nittalbu, imma mhux il-kol nafu nitolbu kif imiss. M'hemmx relazzjoni ma' Alla mingħajr it-talb. Jista' jkun li għandna idejat mhux tant korretti dwar it-talb. Għax hemm it-talb tal-bniedem reliġjuż. Imbagħad hemm it-talb tal-bniedem li hu nisrani veru. Hemm differenza bejn iż-żewġ tipi ta' talb, daqskemm hemm differenza bejn il-bniedem sempliċement reliġjuż u l-bniedem nisrani veru. Ħa nispjegaw id-differenza. Il-bniedem reliġjuż u ħafna ħjar mbagħad mill-bniedem pagan jew minn bniedem nisrani tal-isem li huwa l-kollox bieret. Ir-reliġjuż ara huwa dak li jiffrekwenta l-Knisja għax jemmen li jeżisti Alla u li Alla kapaċi jsolvilu l-problemi ta' din il-ħajja għalhekk jitlob u meta jkun f'xi bżonn jitlob ħafna iktar bil-ħerqa. Il-problema ta' dan il-bniedem li hu jitlob biex Alla jsalvah għal din il-ħajja. It-talb tiegħu huwa l-biċċa l-kbira materjali biex jgħaddim l-eżami, jisib xogħol, jisib tfajla biex jiżżewweġ, biex ikollu flus biżżejjed, biex ħarislu tfal, biex meta jimrat ifieq u l-bqija. Issa, Alla dan it-talb iridu għax meta l-bniedem jitlob dawn l-affarijiet dan jagħmlu għax iħossu ċkejken quddiem il-ħajja u jemmen li Alla jissupera l-problemi u d-diffikultajiet kollha. Fil-fatt ħafna nies bdew tassew jemmnu li Alla u twajjeb mhux għax qalilhom xi ħadd ieħor iżda għax iltaqgħu miegħu meta ħariġhom minn xi gwaj wara li talbuh bil-ħerqa. Iżda in-nisrani li mexa l-qudiem fil-fidi jitlob b'mod ħafna iktar spiritwali u jaf li fi Kristu Alla taħ kollox u ma baqalux iktar xatih. Ġara darba skopra l-imħabba ta' Kristu u jaf li kull ma jiġri fil-ħajja jippermettih il-missier għal-qdusija tiegħu. Li Alla se joħroġ il-ġid minn kull sitwazzjoni kritika li l-momenti diffiċli l-sfidi tal-ħajja m'għandhomx iktar kombinazzjonijiet, xorti ħażina, disgrazzi, iżda momenti fejn hu jistenna mhux li jitwarrab is-salib attenti, imma li jingħata fidi akbar, saħħa aqwa,
fiduċja iktar sħiħa minn qabel sakemm jerġa' jisbaħ u x-xemx li Kristu terġa' ddawwallu ħajtu. In-nisrani veru eżis semmija u l-bniedem tal-fiduċja. U dak li l-ikel tiegħu hu li jagħmel ir-rida ta' Alla f'kull ċirkostanza. Huwa dak li jinvesta fil-ħajja ta' dejjem u mhux fil-bank ta' din id-dinja. Għalhekk ma jinfixilx u ma jippanikjax meta l-affarijiet materjali ma jmorrulux sew, għax l-għana tiegħu qiegħed band oħra. Dan il-bniedem jitlob mod differenti mill-bniedem reliġjuż u dejjem jitlob għal aktar fidi għax jaf li l-ikbar ġid li jista' jkollu l-bniedem huwa l-fidi. U jaf li bħala bniedem u dajjef u mhu aħjar minn ħadd u għalhekk jemmen immens fit-talb, fl-armi tat-talb, fil-kuntatt ma' Alla fit-talb, għax Alla u Alla biss u s-saħħa tiegħu. Eżis semmija, nifqu hekk ftit tal-pawsa mużikali u bil-ħerqa permezz ta' din is-silta nitolbu lil Alla jallimna nitolbu verament kull ħin u kull mument tal-ħajja tagħna. Nisimgħu is-silta. Teach me to pray. Wonder what tomorrow will do and if my future will be fine. All the while with mistrust, will it be good enough? But then I forget you're already there. My anxiety unfits my faith, my hands burdensome unfolded. Teach me to pray, to talk with you every day, to do it the right way. Teach me, oh Lord, make me kneel, make me feel that you are always here, that you'll be there tomorrow, that I don't have to fear. Sometimes it seems a day without you, common and without meaning, shows the absence of my surrender. Your presence, that's all I need, but then I've got to have entire trust in you. Teach me to pray, to talk with you every day, to do it the right way. Teach me, oh Lord, make me kneel, make me feel that you are always here, that you'll be there tomorrow, that I don't have to fear. It takes a lot of courage to give it all to you, 'cause then I'm standing here with nothing, then empty hands and a prayer to you. Teach me to pray, to talk with you every day, to do it the right way. Teach me, oh Lord, make me kneel, make me feel that you are always here, that you'll be there tomorrow, that I don't have to fear. Ekku eżis semmija, ejjem inkomplu ftit ir-riflessjoni tagħna dwar din l-importanza li qed jagħti llum Ġesu waqt li jgħallimna kif għandna nitolbu.
Il-kelma titlob ħafna drabi, disgrazzjatament saret tfisser tgħid xi ħaġa lil xi ħadd biex jagħtik dak li tixtieq. X'idnu meta t-tifsira ta' kelma tifqar b'dan il-mod. It-talb mhux bil-fors hekk, hemm għamliet oħra ta' talb. Qabel xejn, it-talb huwa tifħir u ringrazzjament. L-aqwa talba mbagħad hija l-quddiesa li fuq kollox tifkira li tġedded dak li tfakkar, ringrazzjament u impenn. Ma nħallux eżis semmija li nlimitaw ruħna li nattendu il-ħadbiss. Iva, anki qoddim iż-żbuħija tal-ħolqien, narfu iż-żbuħija aqwa tal-ħalliq li ġġalna nerfaw qlubna lejh. Forsi din hi l-għamla ewlenija tat-talb u din hija talba faċli, talba li ġġelben waħida mill-qalb. Aħna nitolbu wkoll biex niċċaraw moħħna u qalbna. Infatti l-aqwa bidla li jagħmel it-talb huwa fina. Jippermettilna t-talb eżis semmija naraw l-affarijiet f'dawl ieħor, f'dawl ġdid, f'dawl xort oħra minn dak tas-soltu, li naraw l-affarijiet kif huma tassew. Għax nibdew narawhom b'għajnejn Ġesu u naġixxu kif kien jaġixxi hu. Ir-reviżjoni ta' ħajjitna hija forma oħra ta' talb, għal dan hemm bżonn ta' taħriġ. Din il-għamla ta' talb mhix faċli daqs tal-ewwel. It-talim jiswa u kellhom raġun l-apostli jitolbu l-Ġesu jgħallimhom jitolbu. Ġesu wieġeb b'eżempju u żied miegħu ftit pariri. Hija t-talba li btibda bil-kelma missierna. Tant irrepetejnija li forsi toħroġ minn fomna bħalma tixel lampa meta tafas il-buttuna mingħajr ma tqajjem ebda tqanqila f'qalbek u f'qalbi. Forsi jeħtieġ li nerġgħu nitalmuha mill-ġdid. Kważi kull ma fiha din it-talba tal-missierna Ġesu ħadu mit-Testament il-Qadim. B'dana kollu ta' tifsira ġdida. Jinħass fih is-sens ta' kuntatt dirett, personali tar-ruħ ma' Alla. Hemm sentiment li jorbot kollox flimkien, li jdaħħalna fl-intimità tal-imħabba tal-Alla. Li jiftaħ il-qalb biex tilqa l-istedina biex naqtfu fil-fond ħalli nitalmu nintrabtu dejjem aktar miegħu. It-talb u anki titlob favuri grazzi għaliex le, għax Alla missier il-ħniena. Għax tajjeb li l-bniedem jaraf li għandu bżonnijiet li waħdu ma jasalx biex jissodisfa. Dan it-talb jikisser is-supervja u l-gburija falsa tiegħu. Trid titgħallem ma taqtax qalbek. Le, taqtax qalbek qatt. It-tallab tafu x'inhuwa huwa ostinat. Hemm rabta ġewwinija intima bejn it-talb u r-rasibsa. Dan turih tajjeb it-talba ta' Abraham. Ġieli smajna meta talab an-nies ta' Sodoma, imma aħna għandna bażi aktar soda biex nemnuh għax kif jgħidilna San Pawl. Alla tagħna il-ħajja fi Kristu li mallem tagħna. Jiena naħseb bħali tifhmu li l-mulej Ġesu jieħu gost bina ferm meta jarana nirsistu nedukaw ruħna, neħdu korsijiet ta' kull tip, f'kull ħin tal-ġurnata, f'kull żmien tas-sena, f'kull età tal-ħajja. Hawn kilba t-talim u enfasi fuq formazzjoni kontinwa xewqa li nibqgħu naġġornaw ruħna u dan kollu tajjeb. Però naħseb li ħaġa waħda dejqu sew lill-mulej li jarana li m'għandniex l-istess interess fih, li mhix daqshekk kbira x-xewqa tiegħu tiegħek li niskopru iżjed lilu, li ma nimpenjawx ruħna bl-istess mod biex nikbru fil-fidi, qisna mingħajru ngħaddu, qisna nafu kollox fuqu, qisna nafuh tajjeb ħafna u jien ngħidlek x'nafuh nafuh. Mela kieku aħna tant indifferenti kultant. Eżis semmija, ejjew flimkien bil-ħerqa. Induru lejh u ngħidulu. Mulej, erġa' anqlinna l-abtit tiegħek.
Erġa' għallimna niskopru lilek mhux tant mill-kodba daqskemm minn relazzjoni personali miegħek. Erġa'ti direzzjoni li timmarka lilek fl-attitudnijiet tagħna, fl-għażliet tagħna, fil-prijoritajiet tagħna kif tgħidilna fit-talba li għallimtna. Kemm nixtieq li nħoss il-bżonn li nitgħallem nitlob mulej. Kemm nixtieq infittex u nsib il-mezzi li jgħallmuni nitlob tassew. Kemm nixtieq numilja ruħi quddiemek u nitolbok tenni min daqshekk mulej jista' jenni niskopri lilek u nidħol f'kuntatt veru miegħek, nirraġuna bħalek. Aċċettani mulej, bħala student tiegħek, bħala dixxiplu tiegħek. Baqali ħafna x'nitgħallem. Enni ma nibżax nistaqsik fejn tagħmar Mgħallem. U ma tweġiba ħelwa tiegħek ejja wara inkun pronta niġi nintasab f'riġlejk. Fuq kollox, l-Evanġelu jgħidilna li t-talba vera, it-talba li tassew ħirġa mill-qalb hi t-talba perseveranti. Talba li tħabbat il-bib ta' Alla u tkompli tħabbat u tibqa' tħabbat. Sakemm dan Alla jieqaf quddiemek u jgħidlek binti, ibni, xi trid? Nissuġġerilek tali tipprova mill-aktar fis taqdef fil-fond flimkien miegħu u tagħmel din l-esperjenza eċċellenti. Insellem u nirringrazzja lilek li kont magħna għal dan il-programm Il-Paċi miegħek.